L-14 l-istazzjon. Ġesu mitfun f'qabar ġdid. Naduraw ko Ġesu umberkuk. Għax b'salibek u l-mowtijek inti fdejtna. Ħadu l-ġisem u kebbuh fil-faxex tal-għażel bil-fwejjaħ, kif soltu jagħmlu l-lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien, u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kien għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qiegħdu lil Ġesu għax kien jum it-tħejjija għall-lut. Jekk Adam ġimqiegħed ħaj fil-ġnien tal-Eden, Ġesu ġimqiegħed mejjed fil-ġnien ieħor. L-Eden kien xu ta' diżubbidjenza ta' Adam. Il-ġnien fejn kien hemm il-qabar ta' Ġesu kien xu ta' dak li jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, u li issa kien qed jistenna li jkun il-mulej, dak li joħroġ rebbieħ fuq id-dnub u fuq il-mewt. Mulej Ġesu, kienet l-ubbidjenza tiegħek dik li salvatni. Mhux l-imsiemer li żemmuk fuq is-salib, iżda l-imħabba tiegħek lejn il-missier u lejja. Din l-imħabba kienet li waslitek biex tobdi sal-aħħar. Enni Ġesu, sabiex ngħaddi minn xi ngħaddi fil-ħajja tiegħi, infittex biss u dejjem ir-rieda mqazza tiegħek biex xi darba fil-qabar tiegħi jiena wkoll nistenna lilek tqajjimni mill-mewt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fi tiġrib isteħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija n-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidina Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Ekk imfarġin permezz ta' tbatija tiegħek u mulej, għatina l-grazzja li nġorru s-salib tagħna ta' kuljum b'imħabba u rassenjazzjoni għall-glorja tiegħek. Aħna nirringrazzjawk mulej Ġesu għal dak kollu li għamilt magħna f'din il-vija sagra. Għatina l-grazzja li ta' spiss nimmeditaw il-passjoni tiegħek biex inkunu ta' faraġ għalik u sabiex insibu fiha il-qawwa biex nibqu nħobbuk għax narfu kemm ħabbejtna. Marija omna, żommna qrib Ġesu u għaqadna miegħu fid-tbatija tagħna. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.